Waqt li b'mod kostanti baqa' jaqra min-noti tiegħu, is-sifraxija Roberta Bela tefa' diversi drabi l-botta li taħt it-tmexxija tiegħu il-Labour u Moviment biex jipprova jiġbed it-tapit minn taħt saqajn Joseph Muscat. Fuq kollox, u tenna li se jkun biss bis-saħħa tiegħu li l-Labour jista' jerġa' jkollu kredibilità anqas minn 3 snin minn meta Muscat ingħata t-titlu tal-aktar politiku korrott fid-dinja. Il-kredibilità li rrid ikollok biex twettaq dan il-proġetti. Bela kompla jitfall botti li se jibgħat lil ħaddiema u n-negozjanti jiddejnu meta fakkar li taħtu taf fejn qiegħed mal-Labour. U dan fid-dawl tal-weda 174 li biha l-Labour irid li għajnuniet futuri f'każ ta' sfidi fil-futur jingħataw bdejn mal-gvern stess. Huwa possibbli li nwettqu dak il-miżuri għaliex ma nafx fejn qiegħed. Iżda l-ħaddiema tal-Air Malta ftit kellu kliem ta' wens xofrilhom. Kellna bil-fors nagħmlu il-ristrutturar tal-workforce tal-kumpanija, fis-sens li kellek numru ta' impjegati li issa mhux se jibqgħu impjegati mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru. U bis-sensi ta' miet ta' ħaddiema mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru, Roberta Bela qal li rnexxielu jsalva. Insalvaw il-kumpanija, nirristrutturaw, imma f'dak il-proċess ta' ristrutturar irrid niżgura illi ma jkun hemm imqar ħaddiem wieħed illi jbati. U mistoqsi minn preżentatur ta' xandid tal-Istat, Bela wera li m'għandux idea ta' x'qed joffri l-partit tiegħu stess, għalkemm inħeba wara l-iskuża li m'għandux ċans jagħmel dan. Naturalment m'għandix ċans nispjega l-elf proposta hawnhekk. U wara li qal il-gwerra fl-Ukrajna mhux se tkun ta' effett. U ma jidirx li l-impatt dirett se jkun wieħed sinifikanti. Issa li supermarkets qed idaħlu sistema ta' rationing fuq il-prodotti tal-ħalib u ċereali, il-lider kellu jirrikonoxxi li din il-gwerra qed taffettwana. Hija sfida u hija sfida li mhijiex żgħira. Intant Roberta Bela beda l-intervista billi wieġeb kif normalment jgħaddi l-ġurnata tas-Sibt. Sibt normali huwa sibt ta' xogħol. U fil-waqt li qal li normalment joqgħod jwieġeb l-emails, ma qalx li fil-verità kulħadd jaf li normalment u jgħaddi l-weekends fuq id-dajsa jew jieħu l-ġelat fi sqalija. Fil-waqt li kien idaħħal 28,000 euro fix-xahar, għaskontu kien jaħdem is-Sibt u l-Ħadd.